Wara l-quddiesa pontifikali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien milquh b'entużjażmu mill-Beltin illi llum qed jiċċelebraw il-festa ta' San Pawl Nawfragu. F'temp mill-isbaħ folol kbar ta' nies inġabru fil-belt matul il-ġurnata biex gawdew din il-festa pubblika u ħafna baqgħu fil-kapitali anke għal marċ illi sar aktar tard wara nofsinhar. It-toroq tal-belt kienu mżejna barmar mill-isbaħ għal din l-okkażjoni, festa illi kienet imxandra anki fuq Net Television. Alex Borg kien akkumpanjat fil-Belt Valletta minn Sera u minn diversi deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll kunsillieri lokali. B'dawk kollha li ltaqgħu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista jiferħulu għal fatt li qed iżomm kuntatt kontinwu man-nies u jitkellem fuq temi li qed jaffettwaw direttament lilhom.